sodisfazzjoni l-qorti dolodu d-deċidiet li dak li kienu ilu t dwar għal dawla ħarxur ma kiena ċeħli li f-gidba. Dak kiena attentat id-disprat minn naħata tal-Partit Laburista kif ukoll il-medja għal-lejata tijaw biex jiprovaw jitelfu mikreb bil-lida tijaj kif ukoll jikbu fuqi. Pero ħareċċar li dikina d-buzzi uħra l-infuqat fi Joseph Musħat -xabu eh, -wa -wa u sħabu tal-Partit Laburista. da u attentati l-attentata għaddej minn tal-Partit Laburista biex jikbu fuq i bħal mamlu għal axħar ġemat koll, pero il-deċizjoni kienet ċara illi da ma kien xejn li għideb, għideb sfaċċat fil-konfronti bħalma fl-axħarret jikbu fuq il-kap tal-partijt, il-viċi kapijiet, uffiċjali tal-partijt u deputati uħra. Pero minna unnek l saraħras in nies il-għideb kollu li għet jgħamil il partit laburista fil-konfront tal-partijt nazjonalista, zgur sejl innaħatna u zgur sejl għafna mill-nkomplu fuq korruzzjoni li. Wa għafi dal